Ġie arrestat iż-żagħżugħ ta' 30 sena minn Ħalqormi li allegatament kien il-moħħ wara l-argument illi seħħ il-ħadd filgħaxija fit-Triq il-Wied f'Birkirkara. L-allegat aggressur qed jinżamm fil-loka fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija u mhux esklus li jitressaq il-qorti fis-sigħat li ġejjin. Il-vittma f'dan l-argument li seħħ f'Birkirkara kien żagħżugħ ta' 27 sena mill-Imsida illi sofra ġrieħi barma taqta' u bil-ponta. Il-każ seħħ għal ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija bis-sojsi tagħna jikkonfermaw li l-aggressur li kien irnexxielu jaħrab mill-post uża sikkina. Aktar tard wara ħidma mill-RIU mill-Pulizija tad-Distrett, iż-żagħżugħ ta' 30 sena instab u ġie miżmum għal aktar interrogazzjonijiet. Persuni li raw dan l-inċident spjegawna kif il-vittma għala daqqit ta' sikkina fiż-żona ta' ħdejn it-traffic lights. Minn hemm huwa pprova jaħrab tant li mexa ferut għal diversi metri sakemm storda u waqa' mal-art viċin stabbiliment illi hemm fi Triq il-Wied. Nies li kienu fil-post ċemplu immedjatament lill-Pulizija fejn ftit tal-ħin wara wasal ukoll tim mediku. Il-vittma ngħata l-ewwel għajnuna qabel ma ttieħed l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi. Kawża ta' dan l-inċident din il-parti ta' Triq il-Wied kellha tingħalaq għal xi ħin. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxa li ħatar inkjesta, filwaqt il-Pulizija għaddejja b'aktar investigazzjonijiet.